L-10 sinkwart ta' filgħodu. Mumenti emozjonali. Il-poplu jinġabar quddiem il-Palazz tal-President sabiex jibki t-telfa tal-ex Prim Ministru u ex mexxej Laburista il-Perit Domingo Mintoff. L-ewwel illi ħarġu mill-palazz kienu ħu Domingo Mintoff, Patri Dionisio, kif ukoll Patri Mark Montebello u l-Kappillan ta' Ħaltarxien Dun Ruben de Guara. It-tebut tal-Perit Domingo Mintoff motti bandiera ta' Malta jittella fuq l-ispallejn bl-istakkament tal-Forzi Armati joħorġuh għall-aħħar darba mill-bitħa tal-Palazz Presidenzjali. Malli nħareġ quddiem il-palazz, ċabċib u wara lajta tidwi ma' kullimkien Mintoff. It-tabut jitabba fuq il-karru tal-Forzi Armati. Inward! Party, prepare to feet. Feet. Id-dieqa fuq il-qraba ta' Mintoff hija evidenti, jafu li dan huwa l-aħħar vjaġġ tal-eżiż tagħhom. Wara l-karru bit-tabut mill-bitħa tal-palazz ħarġu Ulit Mintoff, Jana u Ann, illi kienu akkumpanjati mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u Martu Michel, flimkien mal-qraba tal-Perit Mintoff. Wara jumejn espost għal pubbliku it-tabut bil-katavru tal-Perit Domingo Mintoff jitlaq għall-aħħar vjaġġ tiegħu. Huwa ingħata il-tislima xierqa mill-pubbliku illi nġemgħu quddiem il-Palazz Presidenzjali biex issa permezz ta' stakkament tal-Forzi Armati ta' Malta it-tabut jittieħed lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan fejn hemmhekk se jkun qed isir il-quddiesa preżente Katavere. Mat-tokki tal-10 ta' filgħodu il-kort tiegħu jitlaq lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan. Xeni kommoventi, solenni u dinjitużi tul triq ir-Repubblika. ċabċib ma jieqaf qatt miż-żgħażagħ, adulti u anzjani. Bil-qofol jintlaħaq mal-tabut jasal quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Pawża ta' silenzju. L-istakkament ta' soldati jieħu postu wara t-tabut u jollu t-tabut fuq l-ispallejn u jġorruh fil-Konkatedral. Ftit ħin wara, malli waslu il-President ta' Malta Giorgia Bela u l-Prim Ministru Lawrence Gonzi bdiet il-quddiesa preżente Katavere.